Il-Gvern Amerikan ippubblika r-rapport annwali tiegħu dwar id-drittijiet tal-bniedem u konkluda li matul is-sena li għaddiet ma kien hemm l-ebda bidliet sinifikanti dwar is-sitwazzjoni f'Malta. Ir-rapport isemmi li minkejja li l-Gvern Malti għadu ma laħaqx l-istandards minimi kontra traffikar tal-bnedmin, innota li qed isiru sforzi sinifikanti f'din id-direzzjoni. Fil-fatt, is-sena li għaddiet, is-Segretarjat Parlamentari għall-Ugwaljanza u Riformi nieda l-ewwel strateġija nazzjonali kontra traffikar tal-bnedmin li fost l-oħrajn għandha lan li tiġġieled it-traffikanti tal-bnedmin u tagħti appoġġ għal vittmi ta' din il-kriminalità organizzata minn ċrieki ta' kriminali. Dwar il-qasam tal-libertà tal-istampa, r-rapport jgħid li l-awtoritajiet Maltin fil-biċċa l-kbira rrispettaw id-drittijiet tal-espressjoni ħielsa. Innota li f'Awwissu tas-sena l-oħra il-Gvern adotta liġi kontra l-każijiet slap, iżda qal li għatta għaqdiet mhux governattivi fosthom l-Għaqda Repubblika u l-Fondazzjoni Defni Caruana Galizja qalu li din dan nieqsa minn protezzjoni kontra każijiet lokali. Ir-rapport jarbel ukoll id-drittijiet tal-ħaddiema f'Malta u jgħid li ma kienx hemm diskriminazzjoni kontra l-unions u li f'Lulju tas-sena li għaddiet il-Parlament għadda att ġdid dwar is-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol biex ikompli jissalvagwardja s-saħħa u s-sigurtà tal-ħaddiema fuq il-land tax-xogħol. Madankollu innota li s-saħħa u s-sigurtà fuq il-lantijiet tax-xogħol għadhom ta' sfida ta' inċidenti l-aktar fis-settur tal-kostruzzjoni u tal-manifattura. Dwar il-migrazzjoni, rapport jgħid li Malta ikkooperat mal-Aġenzija ta' Refuġjati għan-Nazzjonijiet Magħquda iżda ġiet ikkritikata minn għaqdiet mhux governattivi li allegaw li l-awtoritajiet Maltin żammew l-immigranti milli jidħlu fiż-żona ta' tiftix u salvataġġ u li kkoordinaw ir-ritorn tagħhom lejn il-Libja.